Huwa importanti li l-Gvern joħroġ id-dejta kollha li nġabret mill-Skills Survey li sar riċentament brabta mal-ħaddiema barranin. Dan intqal fi stqarrija maħruġa mill-Kamra tal-Kummerċ illi stiednet il-Gvern biex ikun trasparenti u joħroġ l-informazzjoni marbuta ma' dan ir-rapport illi analizza l-ħiliet illi hawn bżonn f'pajjiżna u bekk wieħed ikun jaf eżatt il-bżonnijiet tal-pajjiż għall-preżent u għall-futur. Fil-fatt il-Kamra tal-Kummerċ wissiet fuq l-importanza li jkun hemm riżorsi umani meħtieġa għas-setturi bħalma huma t-turiżmu, il-manifattura, il-qasam tas-saħħa, is-servizzi finanzjarji u l-kura fid-djar tal-anzjani. Hawn iċ-Chamber insistiet fuq l-importanza li pajjiżna ikollu pjan ċaru strateġiku għas-suq tax-xogħol. Fl-istess waqt il-Malta Chamber appellat biex isir aktar infurzar fejn jidħlu l-liġijiet tax-xogħol u jiżdied id-dialogu anke mal-MCSD dan sabiex ikun assigurat li l-policies jiġu implementati b'mod ġust u effettiv. Il-kollaborazzjoni hija essenzjali biex tkun assigurata s-sostenibilità tas-setturi kollha qalet il-Kamra tal-Kummerċ. Fl-istess tqarrija tappella wkoll il-Gvern biex jindirizza ċertu abbużi li qed ikun hemm fuq il-ħaddiema.